Imrobbi f'familja ta' dilettanti tal-presepi ma setax jonqos li Franklin Patch wired din il-passjoni huwa wkoll minn ta' żgħira. Presepi ta' kull għamla u daqs li saħansittra ħasem bihom f'kompetizzjonijiet anke barra minn Malta. Jgħid li żmien il-milied dejjem inissel fih sens ta' paċi anke għal fatt li fit-tfulitu kien dejjem imdawwar bil-presepi. Id-dar dejjem kien ikonna, papa kien jagħmel xi ftit presepi wkoll, it-tiju kien jagħmel ukoll u kont immur ngħinu daqqa nisboħlu xi kamra, daqqa nagħmlu naqra ħaxix. U allura dejjem tidra tmitti dejk biex minnhom ġieli ħadsem f'kompetizzjonijiet u immor tajjeb bihom, allura qishom jibqgħu daqsxejn partikolari għalik. Ma' TVM News, Franklin Patch qal li ma jinsaqat l-ewwel wirja li kellu bi presepju li dejjem jiqpal qalbu. L-20 sena tal-wirja niftakar l-ewwel sena li kont sa narma mal-pubbliku jiġifieri 3 ijiem qabel il-ftuħ tal-wirja proprju mietet in-nanna. Is-intendi, il-presepju l-kbir ta' kull sena jibqa' partikolari għaliex tinvesti ħafna iktar ħin fih. Allura qisu jsir parti minnek, issir qisu il-baby ġdid ta' dis-sena. Nuża fil-presepju l-kbir huma xogħol ta' Lorenz Baldacchino, huma terrakotta maħdumin bl-idejn u mbagħad imlibsin biex xaqgħu il-ġibs. Baqgħu timbrati f'moħħu żjarat li jagħmel f'Ruma, Bergamo u Turin biex jipparteċipa f'wiriet internazzjonali tal-presepji.